l-akwa l-flusek, għatna kif tkellim, konnet nitkellmu fuq l-andament ta' suq lokali, issa saj misli nitkellmu fuq s-suq internazjonali ma' l-konsulent finanzjari u Jasmine Mitzi. Jasmine, tinsellim lek. Jasmine, reġa kenna xar volatili fuq t-tubru, xandament rajna ma' tull xar t-tubru fil-indici tal-lisma internazjonali? Eħek eh, kif eh, kena xar eh, pjuttos negattif, jivet eh, ikon ħafna ċaqli matu l-istess xar, eh, u rritnajdu kol li dan s xar fejn l-indiċew l lenin tal-isma eh, soffre u telf. Matu l-ottubru l-waqaf l-indiċew l kien wieħed jħetu kol pjuttos toli, Jekk per eżempju fl-Europa kena eh, kem s ta' Parigi li waqt li ta' punt 5 il-Dex fi' Frankfurt u kol 3.75% il-Euro 50 kważi 3% jek naraw anka eh, l-Amerika un-baħt u kol muġdaq sekk għandament eh, negativ imma šorta, il kat, kol, um, jat, li um, xorta il-Dow Jones iqaw 1.3% l-SNP iqaw aktar minn 2% kif u kol il-Nezdeck iqaw kważi 3% Ritnajt li mil-bidu ta' s-sena xafna mill-indiċi xorta minn kajja din il-waqa u kif etnajdu t-letxur negativi fil-isħma, xorta ħafna minnom għadhom f-territorju pozittif. Min kajja jadan, fil il-futsu il 100 li kien iktar rezilienti il-sena l-ohra din il-sena kważi til-eftit biex najtek. E, Ta’jeb li najdu imma li kif libna il-facċata u bdejna dan il-xar novembru l-indiċi jew l, -l, -l ir ħafna. Ee, infatti ma tul din il-ġima, jek uħet jara min l tal-ġima sa, l oħra sa xħin jat dan il-program, ovjament l-Amerika jikun għadu imma rajn andament ment pozittif, kem fil-Europa fejn l-indiċi eh, f-Pariġi, Frankfurt jizdidu 3% u aktar, Rajna wkoll id il-Dow Jones jizdit 4% il-ġimma eh, jissa rridun raħu l-andament imma fetaħu koll eh, fil-pozittif il-sukta t-teknologija u kol 5% għal fuq um, u anka l-SNP 500 uh, fl-istess level. Issa xħet jikkawżada? Uh, Iridu najdu li l-inċertetza li kena matu l t leċċur uh, kienet għalix kienem um, indikazzjoni jew il-banek ċentrali ma' kunnu xħet ikunu daqse kommessi illi għajdu li mux sej u iktar li, li maċit. Jew <greden> inkella, fl-Amerika, ekonomija b ħafna kienet t-indika li l-bank ċentrali mux sej baxi li ma għal-ħafna għal-tul ta' żmien. U għallura dan kreja ċertu nċertezza. Kif matul l-axħar tax rajna l-banek ċentrali il-li mollew xirrati tal interessi għallura l-indiċi għu l tal isma rajni jom imorru ta' ħafna f-periodu qasir ta' żmien, u dan huwa karakteristika tal isma il-li jivaj jistaw b-mot maġġel l-isfel imma wkoll li jistgħu jirkupraw eh, bl-istess livell. Issa e jekk ħarsu lejn is tal-bonds internazzjonali ġeżment, kif kien l-andament f'dan is-settu? Eħe, fl-istess perjodu ġifri f'Ottubru wkoll kellna andament negattiv. Mhux daqskemm l andament negattiv fil-bonds, imma kemm jekk wieħed iħares lejn l-investment grade bonds, forsi bl-eċċezzjoni tal-bonds Ewropej eh, illi jinvestu fil-bonds tal-gvern. Ehm, Dak kellu andament pozittif, ftit il-fuq 0.4 fil-mija. għet jara, kem il ħajjil il-bonds għanka l-investment grade, eh, rajna kemm l-Amerika kif għal għankal rajna u koll dawn jgħaw fil-valur. Dan jgħaw fil-valur għalli xie kuntila li maċħa l-raminet jixtrillum, ħajjiħu max ħjar, min diġa għandu ħajjar għal-prezz tija u l Anka forsi jina semmejt li fl-isħma uħaw t Irridu najdu li fawissu, issu issu kien pozittif settembru u għetimħallat biex najtek kien hemm dawk li telaw u dawk li imma eh, fottubru kienna għandament iktar negattif. Ovjament, kif naraw illi rati tal-interessi mux sejb għaw tilajn, għallu raw dan l-għandament jistajin bidel u rajnan kam mal-lewel matul din il li il-jilzi għaw xiftit, ġifir rati tal-interessi għaw xiftit, u dak jirreżulta bil-prezzijiet li jitilgħu fil valu Biex norbot ma dan li qed tajt dwar irrati rati fl-Istati Uniti, ġeżment ir rezerva Federali ħallit ir tal-interessi fl-istess livell. Il-fatt li l-indiċi tal prezzijiet tal-konsumatur issa indikażiet ta' f'Settembru u l-ekonomija ta' b'saħħitax fil-fatt ħarġet informazzjoni li jindika dan. Kemm kellhom -ke impatt fuq din id-deċiżjoni? Eħed, deċizjoni li jżommu rratat l-interessi, naħseb uja pjuttost wahda illi minnkeja kifet tajtint, illi ekonomija b'saħħitha ħafna fl-Istat Uniti, uh, l-impegħi minnkeja l-ġima, um, rajna illi numru tanis illi sabu uh, l-impegħi kien ta' 150.000, uh, fottubru u dan kien inqas mill-li kien previst li kien previst għal 180.000. Rajna u koll ir-rata. Um, tal-qat xarira. ħarira. Iġifiri minn li l-ġimma l oħra il-figuri u importanti u jiddeterminaw fej kun sejri s suq Minn li Iva l-Federal Reserve kważi ġitu tajba għalix jowkin kien jafdawn għabel ma aħna ma konnix nafu illi forsi dik kienet u ħada marraġunijiet. Il-ċermen tal-Federal Reserve għal illi u ħet rritu kun kaut jafu illi l-ekonomija da b imma winċer tetzi uħrajn kem gwerer illi jistaw u koll ikunem ċertu distabilizzazzjoni. Fil-fat meta tqabbel irrata ta' tkabbir mal-tal-Istati Uniti, ma' tal-Europa u tal-Ingilterra, hemm differenza. Hemm differenza. 4.9% jkun Ġifiri, u għet jara illi jiva l-Amerika ekonomija b'saxħita, imma u koll rajna l-inflazzjoni ċedi mill-loli li kienet. Dani fisser illi il-Bank Central ħajkun iktar kaut, kifat li jattaffetu ħafna s u li jaffetu għatu fottubru kien il-kommenti regolari mil-banek ċentrali kolla il rati li maċ jistgħu jibqa għal-periodu itwal. Issa itwal xie tfisser ma nafux, imma dak li zam fl flivell li baxi. Ovjament jekk kifrajna l-lum figuri ekonomiċi jibdew ikunu naqriktar li u ridu naħidu il-li metinti tolli rati tal-interessi perjodu periodu tazmin biex ikollu l-impatt fuq il-konsumatur li ma jonfuq xie kumpanij ma jinvestux. Allura, il federal Reserve għet jistenna koll imma ħafna għal-figuri li kunu ħirġi. Għafiri, basa għan nisħan li forsi il-izzida li kienem fissu l-erba u l-ħamis kienu rizultat ta' ekkuċ. Iva, bladubju, il iktar ma naraw, il verità hija li bad news bl ingliż bad news is good news. Ġifieri iktar kważi iktar ma jkun hemm nies qeda jew ma jsibu x-xogħol, dan ħajfisser li l-banek ċentrali għaliex huma tħatqa l-inflazzjoni x ma jkollhomx jonfqu l-banek ċentrali forsi ma jibqgħux jgħollu rrati. Issa il-Bank Ċentrali Ewropew ukoll ħalla rat ir-rati li intervjenu fija fis-suq fl-istess livell. Hemm x'kienu raġunijiet issa li waslu għal din id-deċiżjoni. Eh, piuttost simili, iġifiri, naraw li l-inflazzjoni waqt. Irridu najdu li li sibi kien olla xar darbit infila fila irrati tal-interessi. Ovjament, l-Europa emħafna pajizi u għallura il-deċizjoni tal-bank ċentrali hija waħda iktar mifruxa. Ivan ka l-Amerika jkunem ekonomija postit fej l-ekonomija tkun sejraħjar ħjar minn postit uħra. imma fl-Europa għandek diverġenzi ikbar. Il-fatt li l-inflazzjoni waqat minn livelli u li. Il-fatt illi naraw anka fil-labor market ċertu moviment illi għal-kem dub b imma imma ċertu tightening. il fatt ukoll li l-konsum għet jieġi għaffetwat. Allura dan barra li għanna li xut issa ta' Izrael barra li jadna bil-gwerra be, be bejn il-Russja u, u l-Ukrajn. Iġviri etna raw e, kif e, pjuttost l istess deċizjoniet. Ma irridunajdu li Kristin Lagard għamlita ċara taċara li dan ma jfissiġ il-li jistaw jikkommettu il-li l-inflazzjoni u li għallura mux sejib jistaw jollu iktar irrata, rata Imma u indikat e, l-istez mod bħal banek ċentrali uħra il rata ta' tista' tibqa' għola. U għallura, u għed eti kawt, il-banek ċentrali kolla, eti ikunu kauti fil kummenti ta' xom, anka lix kifat l-inflazzjoni fil-Europa, bej pajjiż u jihur, em diverġenzji gbar, minna fil 7% u minn qiegħed fil-negattif. U għallura, u għed attent ta' attent il-li, minn jgħad jgħu ikun attent ħafna il-li ma' distabilisġiġ l-ekonomiji imma fl-istess illi xorta il-mira taħħom li jilħu il-rata ta' inflazzjoni ta' 2%. U il-Bank of England u koll għalla rati ta' l-interessi istess livell u kummenti li għadda l-gvernatur tal-Bank Andrew Bailey fil-fat indika li din il-rata taftib għafdan il-livell għal-periodu twil. Issa dan ximpat jistaj kollu fuq l-investituri? Eħe, li rajna n-fatti anka kummentajt il-Futsi 100 uħet miswi il-li din il-sena għadu fil-negattif. Wahd, <għal> ovvjament, is-sena oħra suq tal-enerġija li huwa fattur importanti fir-Renju Unit. E, Ir-Renju l-inflazzjoni u li ħafna u allura il-Bank of England għandu biċċa xogħol iktar jibsa. Nafu wkoll minkejja li s-sena d-dieħla minkejja li e, l-Bank min u huwa indipendenti mill-politika, nafu li ġej elezzjoni wkoll u, u allura l-bank ukoll qed joqgħod iktar attent għax jista' jiġi interpretat li qed jieħu deċiżjonijiet favur il-Gvern jew kontra l-Gvern. Eh, imma bla dubju il-fat li rrati tal-interessi eh, baqawoljin u rridu najdu il-li din it darba illi il bank of England eh, molli xirrati molla rrati 14 er il-darba mm. iġi fir u kienet wahda eh, maġnar il-Bank of England kintu għet min tal-bidu u għallura dawn il-kommenti kwasi t-istennijom il-li għal-kem mill-li l-ekonomija għada rezilienti u forsi marri taħjar min-li ħafna kienu jħat dan ma jfissirx illi uh, l-sfidi għall-Ingilterra u magbar. Grazzi ħafna Jasmine, ta' dik l-update fuq is-suq internazjonali. Aħna l-lum għanifqu għawnek, jina bħas soltu nir-ingrazzja l-New Age Media, l-producers tal-program, l-kru tekniku ta' net television, l-sponsors għaj u fuq kollox il-kom tal-li segwejtu, għuna jina nirġan kumma kom il-ġimaddi hla saħħaw grazzi.